L-art taż-Żonqor qatt ma kellha tittieħed mill-poplu. Il-Partit Nazzjonalista jibqa' jwiegħed li se jagħmel minn kollox biex din l-art tingħata lura lill-Maltin u l-Awċin. Dan kien il-messaġġ tal-Partit Nazzjonalista waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mid-deputati Rebecca Cilja u Darren Karabot. Konferenza li fiha kien spjegat kif il-Partit Nazzjonalista dejjem kien konsistenti dwar din il-kwistjoni u qatt ma ried li din l-art tittieħed mingħand il-poplu Malti u Awċi. Żonqor qatt ma mista ttieħdet mill-poplu Malti. Il-Partit Nazzjonalista dejjem kien mill-bidu net jinsisti din il-pożizzjoni li qatt ma kellha tittieħed din l-art u anki dejjem insista li għandha tingħata lura. Rebecca Cilja spjegat kif il-Prim Ministru qatt ma tat tweġiba ċara dwar x'se jiġri minn din l-art u kien biss lejliet l-elezzjoni ġenerali li Robert Abela kien qal li se jieħu din l-art lura. Madankollu issa li għaddiet l-elezzjoni, Rebecca Cilja spjegat kif il-Gvern Laburista se jagħti lil Sadin art fi Smart City għal 15,000 euro, meta huwa stmat li din fil-verità tiswa 63 miljun euro. Rebecca Cilja saħqet li l-proġett tal-AUM kien wieħed fallut sa mill-bidu tiegħu u l-art taż-Żonqor qatt ma kellha tittieħed. Id-deputat tal-Partit Nazzjonalista Darren Karabot min-naħa tiegħu stqar li kull Malti u Awċi jippretendi li nibżgħu għal ftit artijiet miftuħa li għandna u saħaq li però għal xi raġuni għandna gvern li qed jaġevola kumpanija biex 32,000 metru kwadru tingħata lil Sadin Group li bħala kumpanija diġà falliet mill-bidu net bil-proġett tagħha anke għaliex ġabu biss mal-200 student f'din is-suppost università. Dak li kull Malti u Awċi hemm barra jippretendi hu li nibżgħu għall-artijiet miftuħa li għandna. Hija ovvja. U hekk nippretendu dak li nistennew minn kull gvern. Però għal xi raġuni u nagħmlu d-domanda, għandna gvern li qiegħed jaġevola qiegħed jimbutta biex 32,000 metru kwadru ta' art tingħata għal prezz miżeru ta' 15,000 lil kumpanija illi falliet bil-proġett tagħha mill-bidu nett. Darren Karabot istaqsa għalfejn qed ikompli jaġevola lil Ġordaniżi bl-art tal-poplu bi flus il-poplu, dan fil-waqt li qajjem dubju fuq il-mod li bih il-Gvern qed jaġġel fir-rigward ta' dan id-deal meta saħansitra ppreżenta dokumenti nieqsa fil-Parlament. Id-deputat tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif din l-attitudni tal-Partit Laburista lejn l-ispazji miftuħa ilna narawha u b'din l-attitudni l-Gvern qed jonqos lill-poplu Malti u Awċi. Għalhekk huwa appella biex din l-attitudni tieqaf minnu fih.